ta' Dr. Breck kien hemm l-elezzjoni tal-kapijiet. Jiena tajt il-fiduċja u l-lealtà kollha tiegħi lill-kap President, il-Dr. Adrian D'Elia. U ma ddejjaqx nagħmilha, però din nagħmilha mingħajr ma xekkilt qatt lil kwalunkwe persuna oħra. Meta niftakar kien hemm l-elezzjoni partikolari tal-kap, f'nofs il-lejl kelli telefonata, mhux ħanajt l-ebda sigriet, ma jimpurdax li ngħidha din. Kienet mingħand Dr. D'Elia, li minnawnek u kwallin sellimlu, u għalli ġen, ma tlajċ jena, pero minnada jena u inti ridu nkomplu naħdmu favur dan il-partit. Skont jena kienu klim favoluzi li titkun bniedem ta' ċertu stoffa biex tagħmilu. Ġimgħa wara, qatt ma ninsax id-disda bil-lejl, tminja u nofs xi ħaġa hekk ċempilli t-telefon, numru ma nafux. U ġibt jena u qalli ħaj ġen, qalli Bernard jena. Għall-mument qed Bernard qatt ħsibt, qalli nixtieq niltaqa' miegħek u nitkellem miegħek. Sejt niftit taf kif. U jiena mort niltaqa' ma' Dr. Bernard Rick. Ma kont nafu bħala kollega l-qorti, ma kontx nafu ħafna bħala persuna. Tħalt għand Dr. Greg u għamilna sija sija u nofs naħseb nitkellmu. Impressjonajt ruħi bil-ħlewwa, bl-umanità ta' dan ir-raġel, bil-valuri ta' dan ir-raġel, kelli l-pjaċir niltaqa' ma' s-sinjura tiegħu u meta daw in-nies tgħixhom iktar mill-viċin tinduna kemm huma nies żbieħ u kemm veru qegħdin jgħixu dak li qegħdin jitkellmu magħna. Partit maqul, jew le. L-avversarji tagħna jipprovaw jagħmlu festa biex jipprovaw jixluna illi aħna mifrudin. Mistoqsijiet validi. Imma lek jataw jien illum quddiemkom biex inwieġeb quddiem pajjiżi! Jiena l-ewwel pajjiżi! Jistaw imaġġawni imma lill-partit le, lill-Malta le, jistaw jattakkawni imma l-partit le, lill-Malta le, jistaw jgħidu kemm iridu fuqna imma ħna qegħdin għax għalina l-ewwel Malta, l-ewwel il-pajjiż u għalhekk ninsew kollox, ninsew il-weġġan. Ninsew dak kollu li provaw jagħmlulna u għal darba biss nuru xi tifieri li tkun politiku ta' vera li tinsa lilek innifsek u ġib biss lil pajjiżek lil Malta tagħna. Grazzi ħafna. Dawa li kapaċ diskuti, tingwala ma' n-nies, tirrispettom, mux li dejjem taqblu f'kollox, dik mhix għaqda, kieku dejjem naqblu f'kollox, m'għandniex bżonn politikanti, għandna bżonn robots, kulħadd copy-paste l-istess, u neħilsu. Kikun hemm l-aqda jkun hemm is-saħħa, jkun hemm il-forza. U jekk kulħadd jiġbed ħabel wieħed, naslu żgur. Jiena persważa li flimkien mal-kap tal-partit Bernard Grech, Adrian D'Elia u l-deputati u l-kandidati kollha li għandu l-Partit Nazzjonalista we kemm hemm.
Segu l-episodji kollha ta' Herġin fuq www.herġin.org.